Il-Fosos tal-Furjana jinsabu pratikament lesti biex għada jilqgħu eluf kbar ta' Maltin u turisti għall-akbar kunċert mużikali tas-sajf f'pajjiżna. Fil-bidu ta' ġimgħa ġdida, lejlet 13 edizzjoni tal-Isle of MTV, numru ta' ħaddiema kienu għaddejjin bl-aħħar irtokki fuq il-palk li minn fuq l-artisti ta' fama internazzjonali Martin Garrix, Bebe Rexha, Ava Max u Wiley se jkantaw u mistennija jtellaw spettaklu mill-aqwa. Artisti ta' fama mondjali li magħhom se jnaqdu wkoll numru ta' kantanti Maltin li anki huma se jingħataw opportunità jesebixxu talent tagħhom quddiem eluf ta' persuni f'Malta u miljuni oħra fuq it-televiżjoni madwar id-dinja. Lionel Gerada mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu spjega li din is-sena hemm kunċett ġdid b'enfasi fuq l-ambjent. Huwa pjan, ġifieri ħanibdew fejn ħajibda l-waste separation biex fl-aħħar mill-aħħar naslu sa l-event stana fil-pik ta' wissu fejn hemmhekk ukoll ħanippruvaw nibbenjaw 75% ta' single use plastic fejn ħajkun reusable caps, mhux ħajkun hemm straws, eċetera, eċetera. Meta nersqu iktar lejn dak, l-iktar minn kollox biex bħalma l-poplu qed jagħmel tant tajjeb ġewwa daru naslu wkoll f'dawn l-avvenimenti. Il-Ministru tat-Turiżmu Conrad Mizzi innota li b'dan il-kunċert l-artisti internazzjonali li għandhom miljuni ta' segwaċi se jagħmlu reklam bla preċedent għal pajjiżna fuq il-midja soċjali, bħalma diġà għamlet Ava Max li ħatfet l-opportunità biex tgawdi x-xemx u l-baħar f'Kemuna. Il-Ministru żied li l-Isle of MTV huwa biss ħolqa minn katina ta' kollaborazzjonijiet mal-Viacom, il-kumpanija tal-MTV. Il-kollaborazzjoni mal-Viacom kienet waħda pożittiva din is-sena li mill-MTV kellna wkoll il-collaboration għat-tfal permezz ta' Nickelodeon, l-Events Flight, u ffilmjajna wkoll reality TV series mal-MTV wkoll. Li għalissa ma nistgħux nagħtu dettaljiet dwarha, però se tkun sabiħa ħafna u se tixxandar ukoll fuq madwar id-dinja kollha fix-xhur li ġejjin. Biex b'diversità fil-mużika u spettaklu mimli viżwal u effetti, l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Isle of MTV mistennija terġa' toffri spettaklu uniku għal dawk kollha li għandhom mal-qalbhom ix-xena mużikali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.